Meta kienet jamel stqarrija ministerjali, il-Ministru għat turizmu Edward Zamit Lewis spiega kif fil-wat li globalment it turizmu fil-2015 kiber 4.4% f’malta’ malta kiber b'6%. Skont l-axħar figuri publikati mill organizzazzjoni dinija tat turizmu, is sena li għaddiet Malta għabżet il-figuri medja reġistrati mill-pajizi tal-Unjoni Ewropea u mill-pajizi kompetituri fil-reġjun tal-Mediterran. Il-Ministru Zamit Luis s sena l oħra waslu f'Malta l-fuq me 1.000 miljon turist u li l-akbar ċertifikat tal politika tal-gvern kien kabbir sostanzjali r-reġistra pajizna fl-infiq turistiku. it fl-infiq turistiku is-supera zida fl-ammonta turisti li zaru Malta. Il-Ministru Zammit Luis li fl-2015 kienet sena oħra pozittiva biex tinelep l-sfida tal-istagjonalita. Il-Ministru nota u koll investiment kontin tissir fis settur mil-privat. Għabbal li l-Gvern matul din is-sena se jara li ġum tajba l tax-xol fis settur turistiku sabiex tola l-kwalità tas-servizz. Dwar l-Armal tal-Ministru għal il-Gvern jinsab determinat li fil-ġematu xxul li ġejn jamel l-linja tal-ajru wahda aktar b Il-Ministru Zamit Luistem li fil-ġimgħat li se setet konsultazzjoni pubblika dwar riforma holistika fil-leġizzlazzjoni kolla li tolqot lit turizmu.